Malta għandha bżonn viżjoni u pjan konkret biex immexxu lil pajjiżna f'dan iż-żmien. Il-Partit Nazzjonalista spjega l-viżjoni tiegħu fit-tul u anke bil-miżuri għal-issa. Minnaħa l-oħra l-Gvern mhux qed jipprovdi din il-viżjoni u l-Prim Ministru Robert Abela qed joffri biss soluzzjonijiet fl-immedjat għal problemi li huma fit-tul. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u għad li kienet iwieġeb fil-Parlament għal miżuri mħabbra mill-Gvern it-tnejn li għadda. Din mhijiex ekonomija bbażata fuq pedamenti soda, fuq sisien tar-ramel u allura mhijiex sostenibbli. Sa ftit xurilu qed nitkellmu fuq il-ġenerazzjoni li jmiss. Konna qed nitkellmu fuq pjan fit-tul. U issa qegħdin nitkellmu għal għada biss. Jien nixtieq illum nitkellem fuq illum, ma fuq il-bieraħ, fuq għada. Imma wkoll lilin minn għada. U qal li dawn il-miżuri waħedhom huma ftit wisq u tard wisq u mhux se jagħmlu tajjeb għat-telf tal-attività ekonomika mis-settur turistiku u tnaqqis ta' ħaddiema barranin f'pajjiżna. Da meta fl-aħħar snin il-politika ekonomika tal-Gvern kienet ibbażata fuq iż-żieda fil-popolazzjoni minkejja li l-Partit Nazzjonalista u organizzazzjonijiet internazzjonali avżaw lill-Gvern dwar ir-riski assoċjati ma' din il-politika. Dak li kien il-mutur ta' tkabbir ekonomiku illum saret il-kawża ewlenija ta' tnaqqis tal-ekonomija tagħna. Adrian Delija spjega kif madwar 10,000 post ta' xogħol intilfu fi ftit ġimgħat u sfortunatament aktar postijiet ta' xogħol se jintilfu fix-xhur li ġejjin. U dan meta l-Gvern lanqas mu qed jgħid kif se joħloq postijiet ġodda ta' xogħol għal dawk li qed jintilfu. Issa illi dawn il-barra intelqu li sejrin li ħajbqgħu jitilqu. Il-Gvern x'alternattiva offrilna f'dan il-budget? Il-Gvern żbalja u jrid jammetti l-iżbalja. Bl-Ingliż jgħidu he put all the eggs in one basket. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-impatt soċjali li riċessjoni ekonomika se tħalli b'aktar persuni jispiċċaw fir-riskju tal-faqar. Għaldaqstant talab lill-Gvern biex juri aktar sensittività għal karba ta' daw kollha li qed isibu diffikultajiet kbar biex jaslu sal-aħħar tax-xahar. Adrian Delija fakkar kif il-Gvern ta' Robert Abela irrifjuta l-istedina tal-Partit Nazzjonalista għal diskussjoni dwar ir-rispons għal pandemija li ġabet magħha l-coronavirus. Innota kif proposti li tresqu mill-Partit Nazzjonalista għall-ewwel kienu redikolati biex imbagħad il-Gvern stess spiċċa aċċetthom u tresqu fil-miżuri mħabbra. Iżda baqa' ħafna aktar li l-Gvern messu u jmissu jwettaq. U nirringrazzja l-Gvern tal-li idea wara l-oħra. Pratikament, insomma, dak kollu li kellu tajjeb f'dan il-mini budget ġie min-naħa tal-oppożizzjoni. Tajjeb, grazzi, u nispera li tibqgħu tagħmlu hekk. Immissa ħodu naqra paċenzja. Ħalli ngħidilkom x'mamiltux u ngħidilkom x'oqosku tagħmlu u x'tistgħu tagħmlu kieku tisimgħu mill-proposti tagħna ukoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit lest jibqa' jagħti l-kontribut tiegħu u jaħdem anke biex jara li reputazzjoni ta' pajjiżna terġa' titnaddaf immedjatament. Pajjiżi oħrajn qed jadattaw għar-realtà l-ġdida post-Covid u li naħsbu biss ġurnata b'ġurnata mhux biżżejjed jeħtieġ li nħarsu ferm iżjed il-bogħod u nippreparaw għar-realtajiet ġodda. Adrian Delija qal li l-Prim Ministru lanqasu kapaċi jagħti widen lid-Deputat Prim Ministru stess filwaqt li għandu jneħħi lil Chris Cardona minn deputat mexxej iżda għadu ma neħħiex u ħalla fih danu persuni bħal Konrad Mizzi. Fakkar li jisset naraw kif kabinet sħiħ qed jiġi investigat dwar miżappropjazzjoni u b'7,000 persuna baqgħu minsijin mill-Gvern għax ma jiswew xejn għal-Labor ta' Robert Abela. Il-dawk is-7,000 li l-Gvern qed jipprova jisparixxihom, 11,000 illi l-NSO tajt illi m'għandhomx impjeg, 4,000 illi qed jirreġistraw għal Joblas, il-Gvern jikwota l-4,000 biss, mela dawk is-7,000 persuna għall-Gvern intom ma teżistux. Dawk is-7,000 persuna il-familji tagħkom mhuma ħadd. Dawk is-7,000 illi għandhom tfal, raba, nisa, irġiel, għal-Labor intom mintom ħadd. Adrian Delija tem jgħid li dan mhux żmien il-populiżmu iżda żmien li naħdmu flimkien bħala pajjiż wieħed maqut ħalli nelbu l-isfidi u nippjanaw futur sostenibbli.